Il-Fondazzjoni Il-Ħajja Fawdex fakret il-15 l-anniversarju mill-mewt tal-Isqof Nicole Kawki b'konferenza li matula tkellmu nies li kienu jafuh mill-qrib, fosthom Dun Renato Borġ li għal bosta snin kien is-segretarju personali tiegħu. Kellu dik id-delikatezza f'kollox li jimponi mill-inqas. Star li jiftakar li l-Isqof jagħmel ħafna xogħol huwa stess għaliex ma kienx ikun irid jiskomoda lin-nies. Karattru li joqgħod lura, imma kien jaf juża don illi kellu, is-sens ta' umorizmu u ċajt biex jeleb dan u jilħaq bosta għanijiet. Mal-bniedem ta' triq kien iħossu komdu. Xejn kien jiġi daqsxejn għal dawk li huma formalitajiet jew forsi ċertu personaġġi għoljin kien ibati, però kif ngħidu aħna u kien jipprova jirbaħ din il-ħaġa bil-fatt li hu kien konxju tagħha li kien jirrakkonta xi ċajta. Dun Renato jiftakar mument diffiċli li kellu l-Isqof Kawki tant illi ħaseb li jirriżenja. Ħaseb li jmur fuq il-gżira ta' Kamuna għamel ġimgħa hemmhekk mejjum mill-Ispiritu Santu u minn Alla u irreżista u qal jiġifieri reġa' daħal biex jgħix ċerti problemi. Kompla jgħid li l-akbar sodisfazzjon tiegħu kienu affarijiet sempliċi bħal laqgħat ma' tfal u li jkun qrib in-nies li kien jieħu pjaċir jarhom kuntenti. L-Isqof Kawki kienu ħobb ħafna s-seminarju tant li jażel li jgħix f'dan il-post maż-żgħażagħ li kienu qegħdin iħejju għas-saċerdozju. L-Isqof tal-lum Anton Tewma kien ħatru rettur tas-seminarju, jiddeskrivih bħala bniedem ta' intelligenza u umiltà kbira. Tant kien intelligenti li kien jibża. Il-biża li kellu ma kienx biża li ġej mit-timidezza, imma biża li ġej mill-intelligenza. Dan nista' ngħidu jien. Tant kien jipprevedi, tant kien jaħseb, tant moħħu kien jiġri, tant kien intelligenti. Id-Djoċesi ta' Għawdex qiegħda tagħmel stedina pubblika biex min għandu materjal dwar l-Isqof Nicole Kawki jgħaddih lill-arkivju tad-Djoċesi biex fost l-oħrajn titwettaq ix-xewqa li tinkiteb biografija uffiċjali dwaru.